Yeah, I diagnosed at 25, lady Which is late, huh? Which is very very late. very late.

15-16 year olds. Ġvien naħseb jien nemmen li fil-maġġoranza tal-każi għal kemm inti tista' tieqaf mill-edukazzjoni, there is no rush, this is not a rat race. Ġvien inti tista' tieqaf mill-edukazzjoni, terġa' tidħol tliet snin wara, erba' snin wara, taqbad l-istudju u ssir dak li għandek ssir. Ovjament wieħed irid jara għal fejja t tieqaf mill-edukazzjoni, biex nikkawżalek li

you probably atrofa, you probably go. Minti xe dakil potenzjal l-enerġa u l-morru l-ura għal-Navy Seal tijak u dak li jtintefa 24 hours jil il-Minecraft. Same answer, no, it's an extreme, no good, no good. Right, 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 right. My opinion. <laughs> I think, I think we kind of... Imma back to your original attempted shil kultura u St. Luke suda u l-binja, tajjeb, if it's <laughs> changing. Nasib importanti l-enajdu li... Għed netkelmu niktar fuq mental health, għank fat li ġibni għaw l miktar awareness. Mm. All right, there has been more introduction minna għat għal-amministrazzjoni, more interest, more promises related to mental health, and mental health strategy 2020-2030. All right, all well and good. And budget measure li suppost so ħajkonna at għatfall. Ma mm. naħseb tajab yep li najdu l-fatti, ġiviri l-fatti juma li ħahna għadna St. Luke's. St. Luke's u uh, għata steward. Mm. Um, we are mush supposed to name mu ajuda at children service il priority it is not given the priority it is not ma men kelmu supposed to name what li adinam is it good enough the jay

Għal, it's not a purposefully built building. Le, that, that's for sure. And does not meet, uh, so it won't meet your aesthetic needs para 29-year-old. Le, le, de, know, that is something to think about, min ish Ma... imma. -hmm. Le, u, -u appart li il-binjan fe sa' pittosna' deprementi, speċa kollox gris, uh, kollox uh -huh. aranti, kollox, uh, speċa it's all seen better days so on and so forth. L-iktar ħagġa li kienet turtani, pero fl-esperienza kolla kienet li il konsolent li kien jarani kien ikun dejjem wieħed differenti, ġiri għat ma' ġiri jek mort, per eżempju, jek kelli seba' appuntamenti, bat laħra tajt qalbi mill-arranġament kollu għemmu. Li dejjem li ta' ma' persona differenti, dejjem kontin li dakin xie junior, Uh, li ġiri għazat bjiss maħazat xien għan għajdlu. ġili kunu għemme għet verrati provo, ġili per esempio kunu għemme għet għajdli s-fiex ta' għet t l-fuk l-eħdi u da' f-fid-disata filu għad bħet jxup xie pinta koka u d-demgħu ċi ovvijament, fiex ta' the worst thing at least be a role model speċi ta' dak l-ammont ta' zokkor u editive spal ma vera ma jenux il-muħ tal-ADHD. U anka ġri minn kajalin taħt clinician partikolari, Din il-persuna jen għatmalt għajt maħħa. Għanzi, kont nil ploba, kull darba li mor kont nil ploba ba għat għajt, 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 li mara u għajt, għajt, skoprejt li għajt, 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 li għajt, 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 dinjiet għajt, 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 So is weird. Ma naħseb semmi punt importanti ħafna li għed niprofaw nirranġa għadna imma il-kontinuita fil-mental health hija importanti. Ġek inti ħat mur mm. u ħat qalbek ma xaħat. Ma, ma tistax tara xaħat differenti. U dikija xaħġa u kol outdated fil-prattika ta' għana. Għed għahna t-niprofaw imma ħagġa uħra li forse għed toħra, ġunt fuq l-environment, ok? Ġu mm. l-istruttura tal-binja hija uh, outdated għanna bżon t-imbidil, ok? Um, anyway, that's one tu l-staffing, ġaħna għamistaw ximmeċu medical model l-ewel net, tobba biss, ġviri f-pajizi oħra għandek psikologi, għandek nurses, għandek nurses trajnijati saw, -so, u jaraw, n-tetsemmel ADHD, u jaraw, u ma stess jaraw il-pazjenti u jgħamlu clinical work, because mm. they're to do so. Apparte nek, like, ma nistawx n-dependu fuq il bazzar, u, u jgħak ħares lej numri fl-Europa, pala psikiatri, għanna l-inqas numru ta' psikjatri per capita fl-Europa.